Dinja xukjata b'dak li qed jiġri f'Gaza, kliem il-Prim Ministru Robert Abela meta fil-Parlament l-erba' fisser id-deċiżjoni ta' Malta li flimkien ma' numru ta' pajjiżi oħra fosthom Franza u r-Renju Unit f'Settembru li ġej fl-Assembleja Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda tirrikonoxxi b'mod formali l-Istat Palestinjan. Dr. Abela qal li issa huwa l-mument opportun biex din id-deċiżjoni jkollha l-ikbar effett favur il-mixja lejn is-soluzzjoni ta' żewġ stati. Il-Prim Ministru qal li s-sitwazzjoni f'Gaza ma tistax tippersisti b'nies imutu bil-ġuħ kuljum. Wara t-tama tiegħu li xeni ta' nies imutu bil-ġuħ ma jkomplux jippersistu l-isforz kollettiv ta' numru ta' pajjiżi fosthom Malta twassal għal waqfien mill-ġlied u eventwalment għal paċi bejn Iżrael u l-Palestina għal ġid ta' żewġ naħat. Qal li ħadd m'għandu jitħalla jmut bil-ġuħ l-aks u l-biża'. Insista wkoll fuq il-ħelsien tal-ostaġġi Iżraeljani. Dawn għal Dr. Abela għandhom jinħelsu kollha minnu fih. Malta għal il-Prim Ministru aġixxiet u personalment radbatija kemm ta' Palestinjani li nġibu Malta u jingħataw kura medika u anke tal-qraba Iżraeljani li tkellmu miegħu dwar il-karba tagħhom biex jinħelsu l-ostaġġi. Il-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech qal li l-Oppożizzjoni tilqa' b'sodisfazzjon id-dikjarazzjoni ta' Malta biex tirrikonoxxi l-Istat Palestinjan. Qal li għalkemm il-pass huwa tard huwa wieħed tajjeb. Dr. Grech qal li meta l-Ħamas attakka Iżrael u wettaq massakru Iżrael kellu kull dritt jiddefendi ruħu u jirritalja b'mod ġustifikat. Iżda l-mument li nqabżet il-linja l-Oppożizzjoni bdiet tinsisti mal-Gvern biex jitkellem kontra l-ġenoċidju u l-atroċitajiet kbar f'Gaza. Dr. Grech qal il-Prim Ministru kien wiegħed li se jirrikonoxxi l-Istat Palestinjan f'Ġunju, iżda Ġunju ġie u għadda. Issa għal Dr. Grech il-Prim Ministru qal li se jirrikonoxxi l-Istat Palestinjan f'Settembru u qal li kull ġurnata li tgħaddi tfisser iktar ħajjiet mitlufa. Il-Prim Ministru Abela wieġeb li jkunu xi jkunu ċirkostanzi f'Settembru se jkun gvern immexxi minnu li se jieħu l-pass siwi li jirrikonoxxi l-Istat Palestinjan. Għalli dan imur kontra dak li jagħmel Gvern Nazzjonalista li f'25 sena dejjem qal li se jirrikonoxxi l-Istat Palestinjan u qatt m'għamel hekk. Qal li fejn tidħol il-gwerra Russja u Ukrajna l-Unjoni Ewropea waslet għat 18 il-pakkett ta' sanzjonijiet imma fejn tidħol il-gwerra f'Gaza l-affarijiet bdew jiċċaqalqu dal-aħħar. Dr. Abela qal li l-Gvern Malti ħa azzjoni konkreta u kommetta ruħu b'data ċara biex jirrikonoxxi l-Istat Palestinjan.